L-għan tal-kampanja nazzjonali dwar il-konservazzjoni tal-ilma Water Be the Change u għalli mhux biss teduka dwar il-ħarsien u l-konservazzjoni tal-ilma iżda li b'mod effettiv timplementa miżuri li jgħinu biex nużaw l-ilma b'mod aktar effiċjenti jew li jużaw sorsi alternattivi ta' ilma. Biex dan iseħħ fil-prattika, uffiċjali tekniċi żaru djar, irtsiset u uffiċċji ta' applikanti li wraw ix-xewqa li jieħdu sehem f'din l-inizjattiva bil-għan li jevalwaw il-konsum tal-ilma u joffrulhom soluzzjonijiet u miżuri li meta implementati jissarfu f'użu aktar effiċjenti tal-ilma. Qasam importanti ħafna li jiddependi fuq l-użu tal-ilma huwa s-settur agrikolu. Biex tittieb il-konservazzjoni tal-ilma l-kampanja Water Be the Change riabilitat ġibjuni, ċisterni u bjar privati bidlet pajpijiet biex jinġabar jew jintuża aħjar l-ilma tax-xita u stallat sistemi ta' drip irrigation biex titnaqqas il-ħela fit-tisqija. Lejli għamlu li ħafna affarijiet. Għandi dil-ġiebja għamlu li l-cover tagħha li hija protezzjoni għall-ilma kemm ix-xemx u kemm ir-riħ. U għamlu li l-mejnijiet tal-ilma bil-valvi fejn xismu u għamlu li pompa biex nkun nista' insaqqi. Qabel biex kont insaqqi kont nagħmel xi ġixxitliet tas-siġar u kont inġor bit-tankijiet fuq spalti, imma llum għanġor xejn, għax illum kemm tistarti għall-pompa, għandek ir-riservwar tal-ilma u s-saqqi kemm għandek is-saqi. Din ma stennejta qatt jien f'għumri, jiġifieri jiena kuntent assolutament għax ma involvitni xejn. La bħala spejjeż, la bħala intrigu, la ħaġa u laqqas oħra. In-nies tal-Water Be the Change sibthom raġonili ħafna u għajnuni ħafna u m'għandi xejn xi ngħid fihom għax huma dejjem ikkoordinajna flimkien. Bħal-installazzjonijiet saru żewġ pajpijiet tal-forti, wieħed joħroġ minn ġo sistema ta' tank tal-ilma u l-ieħor sempliċi biex insaqqi s-siġar iktar il-qoddim. L-iskop huwa li issaqi bil-drip irrigation biex ma jinħelix ħafna ilma. Qabel kont insaqqi bl-springers, l-springers jitajru ħafna ilma u jsir ħafna ħella ta' ilma iktar mill-li suppost. Peress li qatt ma kelli l-uħ tal-ilma tax-xita, saret tisqifa min-naħa tiegħi biex nilqa' daqsxejn ilma tax-xita li jmur ġo tankijiet biex ikun nista' insaqqi minnu u ma jinħelix biex dejjem nirriserva l-ilma jista' jkun pur tax-xita. Għandi 4 tankijiet tal-1000 litru l-wieħed u fix-xitwa jintlew tajjeb jiġifieri. Nisu 4000 litru niġborhom ta' xorta jibqa' l-fatt li ma jservikx fis-sajf għax dan huwa ammont ta' 4000 litru. Però meta jkun hemm bżonn inġib bowser u nimla t-tankijiet bil-bowser. Mingħajr ilma la tista' saqqi, la tista' tisqi, la tista' tixrob. Mingħajr ilma ma tista' tagħmel xejn. L-ilma l-ħajja. Għamlu li l-irrigation fil-laren, siġar tal-frott voldieri, l-laren ġuwen. U qed nifranka l-ilma, barra li qed nifranka l-ilma hemm jissaqgħu aħjar. Qabel ma kellix drip irrigation sewwa, kont insaqihom bil-konka, qed neħli li l-miktar. U tinxef iktar malajr u ma kienx qed ikun biżżejjed, tifhem? Meta għamlu l-irrigation law mort ħafna aħjar. Jissaqqa aħjar, naħli inqas, tifhem? U nista' nagħmel ħaġa oħra waqt li qed insaqi. Jiġifieri mort tajjeb ħafna. Is-sistema tiegħi għandi il-main li huwa pipe tal-50 sewwa u ħerġin pajpijiet oħrajn mas-siġar ta' 20. Bil-kokkol waħda u għandek il-filter biex ma jitħamġux. U għandi il-pressure gauge li jgħid bar. Fil-reservar għaw ħamlu jeli, neħaw l-ħamma voldieri x'kien li xi 8 inches ħama sewwa u għamlu la restawr. Kaħlu bajdu għax kien qed u ġiet tajba immens, barra s-siġar tal-arenġ, nagħmel frawli patata, mhux dejjem insaqqijax jekk tkun għamlet ix-xita. Kelli naqra dollieħ ukoll, xi naqra ħaxix, pastart, kabuċċi u dak l-affarijiet.
Ifimni qabel kien joħroġ għax kienet il-likja. U bl-irrigation tal-larinċ qoqgħod neħla ħafna iktar, tifhem? Allura ġifieri jiena qed neħli ilma inqas. Eżatt ma nistax ngħid, tifhem? Imma qed neħli ma nqasewx. Settur ieħor fejn il-koll nistgħu nagħmlu xi ħaġa biex innaqsu l-konsum tal-ilma huwa dak domestiku, fid-djar tagħna. Min barra l-kits li tqassmu lir-residenti ta' Malta u Għawdex il-kampanja Water BD Change għenet bl-installazzjoni għal dawk eligibbli ta' aerators u showerheads bi flus baxx, jiġifieri li jaħlu inqas ilma u bl-installazzjoni ta' appliances bħal dishwashers u washing machines aktar effiċjenti. Għamilna 3 tipi ta' installazzjonijiet, għamilna l-aerators fis-sinkijiet, għamilna showerheads, għamilna il-rain water gathering system u l-dishwasher ġdida. Il-rain water gathering system ridni ħalli xtaqna nibdew nippreservaw l-ilma tax-xita x'nafu li huwa ta' benefiċċju aktar għal-qsari. L-ilma ta' rain water catchment system jintuża mainly għat-tisqija ta' qsari fuq il-bejt. Ix-showerhead peress li tista' tirregola l-pressure li toħroġ minnha qisha taħdem aħjar mingħajr ma qed teħli ħafna iktar ilma. U l-aerator sejnuna biex again qed naqqas l-ammont ta' ilma li qed joħroġ kemm ix-showers u kemm is-sinkijiet. Id-dishwasher il-ġdida peress li hija mudell ħafna iktar ġdid, sintendi kellha functions differenti u allura wieħed seta' jaqsam nofs ċiklu jew nofs l-ammont ta' affarijiet li tfajġġu fiha allura ilma ovvjament ħataħli inqas. Dawn l-installazzjonijiet kellhom ħafna benefiċċji fosthom li tnaqqas l-ammont ta' ilma li nuża. Nippruvaw naqra affarijiet mhux ħażin biex nikkonservaw l-ilma. Fosthom nippruvaw nieħdu showers ta' inqas ħin u nippruvaw li jekk ħanimla d-dishwasher dejjem nimlija sħiħa ħalli qed nuża to the full potential. L-interventi li saru kienu ħamlu l-bejr u ġibu l-maċex, l-oħra kienet taħli ħafna u s-sanka l-ilma li njaħal mill-maċex nisservijaħ ukoll. U n-nutaħa toilet u għall-art, insomma, kollox nagħmel li. Insaqi naħsel l-art, naħsel l-ħwejjet, il-kjina, il-banju. Kod nusaħ, imma ġifieri mhix daqshekk, għax issa peress qiegħed ċar iżjed għandi ċans iktar nużaħek, għax moħħi mistrieħ li jgħat nadif. Kull-jum ma nistax ngħidlek żgurek, għax jiena dan għoda l-ewwel kont li ġi. Imma l-kont li ġi kien ftejt baxx iżjed mill-ieħor. Għandna spira u l-ispira ma kiennax intellaw il-ilma minna. U għamlunna pompa biex intellaw l-ilma, nkunu nisqu u għedin nifrankaw ħafna ilma. Qabel xin joqgħod ħireġ ħafna ilma, kienna naħlu ħafna ilma. Ġeli bil-bramel kienna niġbru. Kif kont insaqqi biex nisqi naqra, jew kont minn talvit jew kelli ġolalqa, ġeli kont nġib xi tankijiet, u mbagħad biex timla dawn li kelli jekk tisqi fis-sajf, ħanajdu fis-sajf, kien ikollok toqgħod timla t-tankijiet, ma jaqbillekx li tisqi bil-vejt, għax il-vejt mhux qiegħed biex tisqi minnu. Issa hekk, jiena fis-sajf nista' nagħmel xi ħaġa, pereżempju affarijiet bħal ngħidulu aħna kromp, ġidra, kapoċċi, affarijiet hekk, insomma xi ċeċċika hekk. U tisqi bil-kumdità u ma tkun taħli xejn u tkun qed tuża li għandek. Bis-saħħa tagħkom qegħdin nipprotteġu l-ambjent u nifrankaw l-ilma u nħallsu inqas għax kien ħela ta' riżorsi. Għamilna l-pompa ġo l-bir, għamilna l-aerators mal-vitin tas sinks u għamlu li toilets bid-double flush. Jekk hemm ċans li jiena innaqqas mill-konsum tal-ilma
u niġbor tax-xita u nuża lilu. Nuża kollox barra x-xorb, ġifieri showers, toilets, washing machines. Jiena nipprova kemm jista' jkun innaqqas mill-ħsarat li jistgħu jsiru hekk konsum għal xejn tal-ilma. Il-conservation tal-ilma l-iżjed raġuni, fimt? Ġifieri fil-kontijiet rajt naqqis kbir, ġifieri għenitna minn kull banda speċi. Qasam ieħor li benefika mill-kampanja Water Be the Change kien is-settur pubbliku fejn saru diversi interventi f'uffiċċji pubbliċi biex fost oħrajn jinġabar l-ilma tax-xita u jintuża bħala sors alternattiv ta' ilma. Bis-saħħa ta' Water Be the Change, tal-aħħar installajna pompi ġodda illi peress li fil-toilets għandna flash valves dawna kontrollaw aħjar il-konsum tal-ilma u bekk qegħdin anke nifrankaw l-ilma b'dawn il-pompi u anke bl-aerators li waħħalna fil-vitien tas-sinkijiet kollha. Il-moisture sensors li ġew installati mingħand il-Water Be the Change sibnihom utli ħafna għaliex dawn nqasmuhom fejn irridu fil-ġnien tagħna, fejn irridu l-iktar li monitorjaw is-saqit. Sistema tajba ħafna. Tirrapporta elettronikament fuq il-mobile, fuq il-laptop, fuq il-computer, tifhem u tagħti rendi kont x'qed jiġri, eċċetera. Bekk inkunu nagħmlu ġid kemm biex nifrankaw l-ilma u kemm anki biex nżommu il-livell mixtieq ta' saqi għal ċertu pjanti, għax għal ċertu pjanti jridu inqas ilma u oħrajn jridu iktar. Ta' min jgħid ukoll li aħna hawnhekk bħala ilma biex nużaw għas-saqi kollu mill-ġibjun jittieħed jiġifieri għandna biżżejjed, tifhem speċjalment issa li anke qegħdin nifrankaw, qed tifhem m'għandix għalfejn insaqqu abbondantament meta m'hemmx bżonn. L-awtorità tal-ippjanar peress li għandha l-binja mifruxa ħafna, għandna bejt enormi, għandna sistema ta' catchment tal-ilma tajba ħafna, allura dal-ġibjun li jintela malajr, ġifieri inti mhux qed timlih darba biss u tuża minnu, kull meta tagħmel ix-xita, ġifieri jerġa' jintela. U bekk m'għandix bżonn nużaw ilma tal-vit. L-ilma huwa essenzjali għalina, huwa l-ikbar għodda li għandna aħna biex nitfu n-nirien u nintervjenu f'każijiet ta' emerġenza. Primarjament qabel l-ilma li kien jaqa' mix-xita kien jinħela, jgħaddi fuq il-bjut u jinżel u jinħela. Permezz tal-Water Be the Change bl-installazzjoni li saru qed jinġabar, ftit minnu qed jintuża l-irrigation tal-ġonna tal-madwar u allura qed nifqu nużaw l-ilma tal-vit u nużaw dan l-ilma. Kif ukoll qed jintuża l-ħasil tal-vetturi biex bih aħna nkunu nistgħu naħslu l-vetturi mingħajr ma nużaw l-ilma tal-vit. Bej wieħed u ieħor f'kull stazzjon jintuża minn 600 litru sa 1000 litru fil-ġimgħa ilma biex jinħasslu l-vetturi kollha, speċjalment stazzjon bħal ta' Ħalfar li għandek ħafna vetturi. Issa dak l-ilma kollu qed jiġi frankat, jiġifieri ġiet ikollna ġimgħat li meta tagħmel sew ix-xita nkunu nistgħu nifrankaw milli nużaw l-ilma tal-vit. U bekk għall-inqas jekk xejn dak l-ilma kollu mhux qed jinħela. U Water Be the Change għenitna li niġbruħu nużawh. Ftit kliem dak l-ilma kollu li jinġabar fuq il-bjut u fuq il-bjut tal-garaxxijiet qed jinżel ġo sistema tal-ilma ġo tank u minnu toħroġ ġo sistema ta' power wash apposta li tuża inqas ilma biex il-vetturi jinħasslu b'mod iktar effiċjenti. Aħna biex nikkonservaw l-ilma nimxu ma' rakkomandazzjonijiet kollha ta' Water Be the Change u fil-flashings u fil-vitin installajna daw il-miżuri kollha biex kemm jista' jkun innaqsu l-użu tal-ilma għaliex ilma moħħli u ilma għal xejn fir-realtà. Il-kampanja Water Be the Change kienet sors ta' informazzjoni u offrit teknoloġiji li jagħmlu differenza fil-konsum tal-ilma fid-djarna, fl-agrikoltura u fuq il-post tax-xogħol. Permezz ta' dawn interventi kollha flimkien se nkunu qed innaqsu l-konsum tagħna. Iċ-ċifri jitkellmu waħedhom.
Iżda dan mhux biżejjed. Il-koll irridu tassew nemnu u nagħmlu l-almu kollu tagħna biex bil-prattika u b'tibdil anke żgħir fl-imġiba tagħna ta' kuljum innaqsu l-konsum tal-ilma. Illum it-teknoloġija tjibet ħafna u hemm diversi mezzi sew fid-dar jew fuq il-post tax-xogħol biex nużaw l-ilma aħjar b'mod aktar effiċjenti jew saħansitra minn sorsi alternattivi. Matul il-kampanja Water Be the Change aħna minna l-parti tagħna biex nuru x'jista' jsir. Iżda jeħtieġ li inti tagħmel il-parti tiegħek. L-ilma ibda minnek. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.